Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg issa beda jmur lura mill-miżuri li qal li jrid idaħħal kemm il-darba ikun Prim Ministru u qed jirrikorri għat tweġiba li hu mhuwiex l-espert. Fil-programm Realtà fuq xandir nazzjonali, il-preżentatur Brian Hansford staqsih dwar numru ta' suġġetti iżda l-kap nazzjonalista kontinwament beda jgħid li mhux espert għafolja huma proposti imresqin minnu. Dan qalu fil-proposta l-massa anke l-ewwel kien isemmi it-trek l-estrem. U bħala long term x'tippreferu intom fil-qasir, x'tippreferu? Long term ħanajlek jiena m'iniex l-espert illi nitkellem fuq ux metro, ux hybrid, ux monorail, ux whatever. L-istess għamel fuq il-proposta tiegħu tal-4-day week li msieħba soċjali ikkritikawha bħala mhux studjata għax il-pajjiż ikollu jġib għexieren ta' eluf ta' ħaddiema barranin biex tiġi implementata. Hawn issa Borg daq l-irtirata u reġa' qal li hu mhuwiex l-espert. Kieku inti kif tħaddimha? Bejt ieħor ma għandek idea laħniex M'iniex l-espert illi Fil-programm ta' 40 minuta, Borg beda jitkellem fuq il-bus stops u qal li s-soluzzjoni tiegħu fuq traffiku il il-bus stops jitlu f'daħla fuq art iżjed il-ġewwa. Fejn tagħmilhom imbagħad? għamel daħla f'ċertu areas bħalma huma illi inti timponi li jekk hemm bus stop tkun imdaħla l-ġew. Il-preżentatur beda jistaqsih ta' sikwiet x'jagħmel fil-konkret fosthom meta jirrepeti miżuri li fil-fatt qed jitwettqu u hemm minnhom li sansitra ilhom fis-seħħ snin bħal dik tal-equity sharing permezz tal-awtorità tad-djar iżda anke hawn ma kienx jaf se qabad jgħid. Kieku kif tagħmilha? Fil-konkret x'tagħmel iżjed differenti? Iż-żida? Shareholding pereżempju, jekk il-gvern illum pereżempju qed jieħu qed jidħol 40% shareholding tista' żżid ix-shareholding. Il-miżura imħadma mill-gvern fejn jidħol garanti biex persuna issir sit ta' proprjetà issem li jrid jitħallas lura bla interessi u sa 50%. Iżda Alex Borg semma 40%. Din il-miżura il-gvern ukoll issa wessa għal żgħażagħ minn 25 sena il fuq waqt li l-valur tal-proprjetà tellaw sa 350,000 euro. Sarettant Borg saħaq li l-budget li tat-tieni tax cut konsekuttiva u żied il-pensjonanti 11-il darba infila fost oħrajn ma jemminx fih u għalhekk ivvota kontrih. Biex tivvota favur il-budget